Illum naf xi tfisser tidħol id-dar u ssiba vojta. Kliem il-Kardinal Mario Grech li f'Ruma qed jgħix waħdu billi l-ġenituri rritornaw Għawdex. Intervistat minn TVM News 4 snin minn l-Papa Franġisku ħattru kardinal, stqar li għall-miliet u l-bidu tas-sena ipprefera li Għawdex minn Ruma. Jekk hemm xi ħaġa li Ruma tonqosni hija l-komunità Għawdxija. Għalih il-familja Sagrosanta għandu l-grazzja li l-ġenituri tiegħu mimlija bl-omor. Missieru George għandu 91 sena, ommu Stella 87. Kont immur id-dar u kont insejb il-platt sħun. Issa nagħmel bħal ħafna oħrajn, jifieri nipprepara xi ħaġa x'niekol. Xi ftit tal-ħin liberu għandu wkoll. Inħobb nimxej ftit, iva, jiġifieri nisraq dik in-nofsija 3 kwartej kważi kuljum, nimxej, imbagħad inħobb naqra. Istaqsejnieh dwar saħħet il-Papa. Saħħtu għandu d-diffikultà ta' riġlejh, tajjeb, però il-mentej ċari iktar minn tiegħi, jiġifieri jiena ngħid imma dan raġel ta' 88 sena kif jista' jkollu is-saħħa fiżika u mentali biex imexxi l-Knisja, tajjeb, għax anke jien ninsa ċertu affarijiet. Ismu ġiel issemma bħala suċċessur tal-Papa Franġisku, pront wieġeb li min jidħol fil-konklavi blajta li sa jsir Papa joħroġ kardinal. Bit-bissima qalilna li għalhekk jixtieq li din lajta dwaru tibqa' qawwija biex ma jsirx. Itlabni ħiżda reazzjoni għar-rapporti li hu papabbli. U dan huma li intu forum ta' lobbying pożittiv jew negattiv ħalli jippruvaw jagħtu daqqa insomma kif iridu huma l-Knisja. Però dak id-diskors jistona mhux għall-widnejja biss imma għax mhux diskors Kristjan. L-intervista mal-Kardinal Mario Grech tixxandar il-ġimgħa filgħodu waqt TVAM u sħiħa il-ħadd fil-5:15 filgħaxija fuq TVM Plus. Il-Kardinal Grech wieġeb domandi dwar is-sena tal-Ġublew, l-irwol tal-Knisja llum u l-inkarigu tiegħu fis-Sinodu tal-Isqfijiet.